Mela, meta qrajtu saqsejt fuq il-lead, ħassejt li huwa ċavetta tal-motivazzjoni għal ħajra politika u kien minn hemmhekk li bdejt fil-kariga politika. Hekk tiddeskrivi l-programm Lead Anita Ġordemajna, avukat ta' 29 sena li waħda mill-parteċipanti. Iżda il-programm Lead jispikka wkoll għaliex huwa għal kulħadd. It-taħlita ta' parteċipanti hija waħda mill-aktar affarijiet li jispikkaw. Titkellem dwarha Catherine Fenek, ta' żewġ ulied. L-impressjonatni hija il-firxa wiesgħa tal-parteċipanti. Hemm min hu bħali li hu diġà involut fil-ħidma politika, hemm min għadha l-ewwel darba li qatmes mal-politika. Dan kollu jagħmel il-programm aktar interessanti. Kif tispjega Tanja Borċ għalliema? Id-diversità interessatni ħafna, jiġifieri hemm tfajliet li għadhom taħt l-20 sena, hemm nisa maturi, hemm nisa avvanzati wkoll, u ovvjament dan jirrekkixxi jagħti spont għal diversità għal opinjoni differenti, esperjenzi differenti u modi ta' ħajja differenti. Mad-diversità, il-parteċipanti apprezzaw l-opportunità li jingħataw esperjenzi diretti. L-iktar ħaġa li tolqotni fil-practicals hija l-isfida u l-eċitament li jtuk sabiex kemm meta tkun qed tipprepara għall-ispeech jew għad-dibattitu li tkun ħadd tusem fih, kif ukoll meta eventwalment tiġi ħadd tippreżenta dak ix-xogħol li tkun għamilt. Din hija xi ħaġa sabiħa fil-lead li għandna kemm il-teorija u għandna l-prattika u prattika vera, jiġifieri aħna ngħidula fl-akkademja ngħidula l-prassi, jiġifieri li inti titgħallem għandek ċans taħdem u għandek ċans tirrifletti u terġa' tirranġa l-affarijiet. Il-parteċipanti jingħataw esperjenza diretta tal-ħajja politika biex id-deċiżjoni li jieħdu l-qudiem fil-karriera tagħhom tkun waħda informata. L-applikazzjonijiet tal-programm il-ġdid tal-Lead huma miftuħin u wieħed jista' jniżżel l-applikazzjoni minn fuq is-sit www.lead.org.mt.